Malta waqqfet l-iffinanzjar tal-operazzjoni Ewropea Irini fis-sfond illi l-Unjoni Ewropea mhux turi solidarjetà ma' pajjiżna dwar l-immigrazzjoni. Din l-operazzjoni navali hija waħda li tinforza ordni biex ma jitqasmux armi lejn il-Libja. Pajjiżna ħa żewġ deċiżjonijiet importanti brabta ma' dan. Il-Gvern Malti informa lill-Unjoni Ewropea li qed jissospendi r-riżorsi f'din l-operazzjoni fosthom is-suldati tal-Forzi Armati ta' Malta. F'kuntest li s-suldati ta' pajjiżna qed jaħdmu u jinsabu ffokati fuq l-emerġenza tas-saħħa pubblika tal-COVID-19 u b'ħidma biex jipproteġu l-fruntieri, Malta waqfet milli tibgħat is-suldati tagħha biex jagħtu sehemhom f'din l-operazzjoni Ewropea. It-tieni deċiżjoni hija li fuq il-mejda mal-Unjoni Ewropea Malta ma kommettitx ruħha dwar il-finanzjament Ewropew għal din l-operazzjoni. Bekk, effettivament, Malta qed tuża l-vito biex twaqqaf il-finanzjament għal din l-operazzjoni fis-sfond li pajjiżna għadu qed jistenna soluzzjoni Ewropea għar-rilokazzjoni ta' immigranti. Skont ċifri tal-Aġenzija Frontex, fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena f'nofs Mediterran kien hemm żieda ta' aktar minn 40% fl-immigrazzjoni irregolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.